Bħala parti mill-impenn kontinwu tal-Gvern favur ir-riġenerazzjoni tal-Belt Valletta, il-Malta Strategic Partnership Projects ħabbret li ħarġet sejħa l-proposti għal riabilitazzjoni tas-sit tal-Evans Building fil-parti t'isfel tal-Belt Kapitali. B'medda ta' art ta' aktar minn 3300 metru kwadru dan is-sit jinsab fi triq il-Merkanti viċin tal-ponta tal-Peniżola tal-Belt Valletta. Dan is-sit jinkludi l-binja tal-Evans li nbniet fl-1952 fuq 4 sulari u għandha spazju mibni ta' aktar minn 1000 metru kwadru f'kull sular. L-iskop oriġinali tal-Evans Building kien biex jintuża bħala laboratorji tal-Università, imma sa ftit snin ilu kien jospita diversi dipartimenti tal-Gvern. Fit-tieni gwerra dinjija dan is-sit sofra ħsarat estensivi. Il-binja nnifisha fiha elementi ta' patrimonju filwaqt li l-ispazju miftuħ bejn dan is-sit tal-Evans Building u s-Sakra Infermerija hemm diversi ftalijiet ta' wirt kulturali. Dawn jinkludu l-fdalijiet tal-Kappella tan-Nibja, il-Kappella tal-Adam u l-fdalijiet tat-Teatru Anatomiku. L-aħħar tnejn fost dawn jinsabu mitfuna taħt iż-żona esterna ta' dan is-sit u ftit huwa magħruf dwar l-istat preżenti tagħhom. Is-sit tal-Evans Building huwa regolat minn nota dwar l-iżvilupp ta' Sant'Irmu u l-inħawi tal-2011 li tagħti lokal konsiderazzjoni ta' żvilupp mill-ġdid totali ta' dan l-ispazju. Madankollu ttieħdet deċiżjoni biex tinżamm il-qoxra esterna tal-binja filwaqt li jsir tibdil l-intern. Dan wara proċess konsultattiv mal-UNESCO flimkien mas-sofra tendenza tal-wirt kulturali. L-MSPP qalet li temmen li dan għandu jservi bħala mudell pożittiv u sostenibbli dwar l-andament ta' bini antik biex jaqdi funzjonijiet ġodda. Fil-każ tas-sit tal-Evans Building l-użu identifikat huwa l-akkomodazzjoni għal skop turistiku ta' kwalità għolja. Bħala parti mill-proġett l-MSPP titlob il-konċessjonarju jwettaq l-investigazzjonijiet arkeoloġiċi li għandhom jiddeterminaw l-istat tal-istrutturi ta' patrimonju bil-possibilità ta' restawr u ftuħ għal pubbliku. Minn dan l-aspett issejħa l-proposti tisħab mod speċjali għal livell ta' arfinoli ta' dan il-proġett b'talba l diversi esperti. Aspetti importanti oħra tal-proġett jinkludu l-konsiderazzjoni tal-miżuri ambjentali kemm waqt il-fażijiet tal-ippjanar kif ukoll waqt l-operat u twassil tas-servizz ta' kwalità għolja. Is-sejħa tagħlaq fit-3 ta' Marzu li ġej.